5 ijiem wara li daħħal f'Malta aktar minn 230 immigrant fuq il-bastiment MV Lifeline għal ħabta tal-10 ta' filgħodu il-kaptan tal-vapur, Klaus Peter Reich, ta' 57 sena minn Munich, il-Ġermanja, der dieħel il-qorti flimkien mal-avukati tiegħu. Huwa der quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud mixli bat ta' akkużi fosthom li juża l-vapur Lifeline meta ma kienx irreġistrat mal-awtorità fir-reġistru għal bastimenti żgħar u li juża l-vapur fl-ibħra territorjali Maltin meta ma kellux il-liċenzja ta' Transport Malta. Fawla mimlija ġurnalisti Maltin u internazzjonali, l-Ispettur tal-Immigrazzjoni Mario Haber xed kif fil-21 ta' Ġunju Malta saret taf li kien hemm dgħajsa li ġabret 234 immigrant minn żewġ salvataġġi. Qal li l-awtoritajiet Olandiżi ikkonfermaw li l-Lifeline ma kienx irreġistrat taħt il-bandiera Olandiża. Qal li l-kaptan għadda lill-Pulizija email mill-Ministeru għall-Affarijiet Ekonomiċi Olandiżi li kienet tgħid li kienu jafu bil-vapur u bl-operazzjoni ta' salvataġġ. Madankollu l-awtoritajiet Olandiżi qalu lil Transport Malta li l-vapur ma kienx reġistrat magħhom, iżda ma' klabb tal-jottijiet. L-Ispettur Haber qal li l-għada li l-vapur daħal f'Malta, il-kaptan beda jiġi investigat fejn jidher li kkopera mal-Pulizija. Il-Maġistrat Joe Mifsud qal li issa l-qorti se tieħu l-kontroll tal-vapur MV Lifeline f'idejha fejn fil-jiem li ġejjin se jagħmel aċċess fuq il-vapur. Kien hawnhekk li talab sabiex ikun hemm pulizija qassa mal-vapur u biex ma jkunx hemm nies minn tal-Lifeline tilgħin u niżlin fuqu. Il-Maġistrat Mifsud ħatar lill-espert marittimu Pierre Zamitendrich assistit mill-espert tat-teknoloġija tal-informatika Martin Bajada sabiex isir stħarriġ komplut tal-vapur. Il-Maġistrat Joe Mifsud qal li fid-deċiżjoni tiegħu se jimxi skont il-provi li jiġu ppreżentati fil-qorti u mhux se jidħol fi kwistjonijiet politiċi. Id-difiża staqsiet jekk il-kaptan jistax imur pajjiżu jara l-qrabatu. Bil-Maġistrat jgħid li l-qraba jistgħu jiġu Malta huma filwaqt li qal li jekk l-investigazzjonijiet jimxu kif suppost mhux se jdum snin twal sabiex jiddeċiedi fuq dan il-każ. Fil-qorti, il-kaptan tal-vapur li miegħu kellu interpretu der daħkan. Miegħu ukoll għadd kbir ta' persuni li bdew jgħidu lin-nies fil-qorti li huma marru jisimgħu il-każ biex ikunu ta' spalla għall-kaptan. Fit-tmiem is-seduta, il-Maġistrat Mifsud tal-ħelsien mill-arrest lill-kaptan fuq garanzija personali ta' 10,000 euro. Huwa ordnalu wkoll jiffirma l-assa ta' bormla darba f'ġimgħa. Intant fuq barra tal-qorti nġabru għadd ta' persuni fosthom ekwipaġġ li kienu fuq il-Lifeline u mill-organizzazzjoni Sea-Watch li tassisti immigranti fil-Mediterran. Huma deru jipprotestaw kontra deċiżjoni tal-Gvern li jagħlaq il-portijiet tal-vapuri bħal Lifeline sakemm jintemmu l-investigazzjonijiet brabta mal-każ.